Fid-diskors estensiv tiegħu, il-Prim-Ministru Robert Abela tkellem dwar deċiżjonijiet strateġiċi favur l-ambjent. Apparti li semma l-bidu tal-investiment ta' 700 miljun euro għal spazji miftuħa, l-akbar investiment ambjentali fl-istorja, Dr. Abela semma wkoll il-fatt li l-poplu qed jistenna iżjed azzjonijiet favur l-ambjent u favur ħolqien ta' spazji ħodor. Naturalment, aktar ma wettqu minn tal-proġetti ambjentali iktar se jikber laċċalihom għaliex huma fost l-isbaħ proġetti illi wieħed jista' jagħmel. U lejla nixtieq li nagħti ftit eżempji kif din il-priorità ġdida qegħdin nuruha. Lew qed konna għumli biżejjed u fejn kellna nbidlu direzzjoni b'dilnija. Kellna l-kuraġġ biex ħadna deċiżjonijiet li taw sinjal qawwi dwar kemm nifmu li dan il-pajjiż irid iħares lejn aspetti ġodda. Fil-Parlament il-Prim Ministru Robert Abela rimarka dwar miżuri fil-budget fosthom favur l-użu ta' enerġija rinnovabbli, inċentivi għall-użu ta' vetturi elettriċi u tlestija ta' proġetti bħal tax-xort u xib. Semma wkoll proġetti ta' forestazzjoni bħal pjanijiet għall-Park Nazzjonali tal-Inwadar, il-fatt li żon qor se jibqa' kollu kemm hu ODZ, u l-aħbar sabiħa l-iskalin li minflok l-impjant ta' riċiklaġġ ta' Sant'Antnin se jkollhom spazju miftuħ. Il-Prim Ministru fakkar kif diġà qed ikollna iżjed spazji ħodor għall-familja. F'wied folija il-miżbla li ħallejtu intom tajnija spazju lill-familji tagħna miftuħ hekk ukoll għamilna fil-qortin il-legat ta' miżbliet li ħallejtu intom aħna se nibluħ f'legat ta' spazji miftuħa riġenerati għall-familji tagħna. Dejn id-differenza sur kap tal-oppożizzjoni anka fuq l-ambjent ma tistax tagħtina tal-imijiet. Il-Prim Ministru referaw wkoll għad-deċiżjoni ta' appell li għandha tittieħed il-ħamis dwar ħondoq ir-Rumien huwa kien ċar u qal li dawk li ma waqfux jaħdmu biex jipproteġu l-ħondoq għandhom l-appoġġ tiegħu. Il-Prim Ministru spjega kif id-deċiżjonijiet li jieħu l-Gvern iduru kollha mal-kwalità tal-ħajja u semma wkoll li l-għawdex. Fisser il-gżira ta' tletolijiet bħala mutur ekonomiku b'opportunitajiet sbieħ u għalhekk jixraq li għan-negozji f'Għawdex ikun hemm inċentivi addizzjonali li jitilgħu sa 20% iżjed jekk isir investiment li jnaqqas l-emissjonijiet. Dr. Abela semma l-investiment anki fit-toroq ta' Għawdex li jasena ddieħla kważi jisbuq bit-min darbit aktar il dak li kien sar fi żmien il-Gvern Nazzjonalista. Apparti li bil-baġġit tas-sena d-dieħla se tiżdied nefqa' rikorrenti u kapitali għal Għawdex, il-Prim Ministru qal li ħidmet il-Gvern se tibqa' tħares il-karatteristiċi ta' Għawdex permezz ta' fondi pubbliċi u Ewropej. Irrid li dan ikun investit biex Għawdex ma jitlifx dak li jagħmlu daqstant sabiħ u uniku. Dawn huma fondi Ewropej li rridu nużaw baqal, għalhekk kull fejn possibbli dawn irridu nużawhom biex ninċentivaw il-ħarsin tal-karattru għawċi kif nafuħ u noħol u spazji ambientali ġodda.